dorime, interrimo ad appare dorime. Għalhekk jekk għandna bżonn nagħmlu sagrifiċċji biex il-dal pajjiż ikollu r-riżorsi x'investi għal uliedna, għal daż-żgħażagħ, għal min irid jistudja, allura jkun tajjeb li dak is-sagrifiċċji nagħmluhom għax dak l-investiment li jagħtina return vera tajjeb. Timpoġġu l-ewwel u qabel kollox l-interess tal-istudenti. Hawnhekk kull kundizzjoni tax-xogħol infassla biex fl-aħħar mill-aħħar tħalli l-ġid tal-istudent. Forsi din hija differenza kbira bej l-Università u l-campuses l-oħrajn li għandna u postijiet tax-xogħol oħrajn. Hawnhekk tiġi eżerċitata vokazzjoni u allura nittama u nemmen illi fid-diskussjonijiet li jkollna anke jekk kultant b'daqs xejn ta' trikki trakki, ma ninsew qatt illi fl-aħħar mill-aħħar hawnhekk qegħdin niddeċidu il-futur ta' wliedna u għal dak il-futur ta' wliedna għandna bżonn kulħadd jagħmel il-parti tiegħu.